Nilqakom lura magħna, grazzi tal-qegħdin issegwu niskata aħna min-naħa tagħna wasal il-ħin biex inħeġġu lit-telespettaturi tagħna u jien magħkom nagħmlu daqsxejn eżerċizzju. Kemm importanti li niċċaqalqu ftit u biex forsi jiggwidana biex inkunu nistgħu nagħmlu daqsxejn eżerċizzju ħanagħmel kollegament ma' Matteus Grasso. Matteus il-persuna li tant huwa mimli enerġija u fuq kollox pożittività. Jiġifieri dak li jkun meta nkunu qed inħossuna daqsxejn anke kif jgħidu demna taħt il-blat. Titkellem miegħu u malajr iħeġġek biex forsi tiċċaqlaq ftit ukoll. Ħanara Matteus u x'qiegħed magħna. Hux veru Matt? Insellimlek. Hawnhekk qiegħed. Insellimlek. Iva tajba ħafna, grazzi intom orrajt? Tajjeb ħafna, tajjeb. Dak Chester li għandek warajk? Dik hemm it-pinġija tiegħu u jekk noqgħod ngħajjad taraħ ġej brasu warajja. Ma tiddejjaqx naraħ li ma naraħ il-Chester. Chester! Għannu rejulek naqrek, għara. Chester! Kwiet qiegħed, emmu, ġej. Għal-beneficju ta' telespettaturi tagħna Chester huwa l-istess kelb li nkun qiegħda miegħu jien fl-introduzzjoni tal-programm emmu. Ħan nippruvaw nagħmlu daqsxejn eżerċizzju Matteus u bħalissa naturalment it-telespettaturi tagħna jixtiequ li jagħmlu xi ħaġa ma nixtiequ nagħmlu daqsxejn ma kien iċ-Chester li għajjat jien biex jiġi ħdejk. Nixtiequ nagħmlu daqsxejn eżerċizzju ħafif minn ġoddar tagħna, x'tissuġġerixxi? Eżatt, ara anke jekk sempliċement Anġela naqbdu siġġu u fil-fatt ħanitlob naqra reġija biex tażel daqsxejn il-video illi għażilna llum. Sempliċi siġġu tat nistgħu nagħmlu movimenti sempliċi illi anka pereżempju hawnhekk fl-ewwel filmat qed naraw qed inħadmu s-saqaj mela idejja qegħdin mas-siġġu, mad-dar tas-siġġu u jekk sempliċement inxengel sieq min-naħa l-oħra, dan diġà jiena bdejt niċċaqlaq naqra. Issa tgħidli imma b'daqshekk qed naħraq xi kilos, mhux il-każ. Imma mentalment, anke kif tilqu minn hemmhekk, il-fatt li inti qomt minn bil-qiegħda u bdejt tiċċaqlaq ftit. Mela moħħok bida jagħti s-sinjal, Anġela, lil ġismek biex anke d-demm jibda jinżel f'dawk is-saqaj illi forsi ilhom staġnati għal dawn l-aħħar sigħat. Mela inti bil-fors ħadd tħossok aħjar għax diġà beda nieżel id-demm f'dawk il-muskoli. Hawnhekk sempliċement qed titaraw fuq ponot subajna u nerġgħu ninżlu. Iġifieri, Matteus, persuni li forsi ma tantx għandhom moviment ukoll, dawn huma eżerċizzji li jistgħu jagħmlu il għaliex m'hemmx strapazz imma daqsxejn moviment f'dan il-każ. Preċiż, għax kif qed tajjeb inti m'hemmx impatt. Mhumiex pereżempju qed isabtu saqajhom m'hemmx riski, però ironikament imbagħad daw il-movimenti sempliċi ħajjejnu l dak li jkun biex apparti li jħossu tajjeb biex hu ma jistaġnax jew biex ma tistaġnax għalfejn qed ngħidlek. Għax iktar ma nistaġnaw, aktar ħatkun diffiċli biex jekk għandna xi ħaġa mal-art niġbruha, biex jekk għandna xi tazza fil-kabord nilħquha. Allura importanti li nkunu flessibbli. Hawnhekk pereżempju mbagħad kull ma mill dawar daqsxejn nissiġġu. U nistgħu anke nużaw partijiet oħra minn ġisimna mhux taqajna biss. Mela b'l-angolatura li qiegħed issa jiena pereżempju ħanuri kif nistgħu nħadmu il-parti ta' wara tal-id. Illi għax sempliċiment qed nispjega hemmhekk insomma affarijiet żgħar m'hemmx bżonn ta' awdju tax nista' ngħidilkom jiena, illi għax jiena qed inżomm idi b'dak l-angolu u issa ħantella idi blura, tajjeb, jiena qed inħaddem il-parti ta' wara tal-id. Issa dik il-parti li ħafna nies anke meta jilbsu forsi xi libsa mingħajr kmiem, Anġela, iddejjaqhom, nibdew jgħidu li chicken wings, iddejjaqni. Kif qed naraw dawk it-triceps imsejħin b'mod tekniku. Nistgħu anke nħadmuhom waqt li qed inserħu mas-siġġu pereżempju, għax ikun hemm min jgħidlek jiena anzjana, jien anzjan, ma niflaħx ma nserraħx naqra ma' x'imkien. Jekk isserraħ ma' siġġu, diġà l-istess eżerċizzju tista' tagħmlu wkoll. U hemmhekk kont qed nagħmel l-istess ħaġa bażikament in-naħa l-oħra. Issa, tgħidli imma jiena mhux kbira fl-età, pereżempju, mhux għalik Anġela tamma qed nistħajjel qed jara ngħidu imma jiena mhux kbira fl-età li kelli nagħmel misni għamiltu. Mhux il-każ. Għax iktar minn kbira, sinjura jew sinjur, aktar hemm bżonn, mela kieku pereżempju naqbdu persuna ta' 18-il sena, 1-8, jew persuna ta' 81, 8-1, minnhom it-tnejn, minkejja li ta' 18 tiflaħ tagħmel aktar eżerċizzju, ta' 81 għandha ħafna iktar bżonn. Għax forsi ta' 18 għadha
tiflaħ, għada tajba ħanuża dik il-kelma. U rridu Ta' niftakru. 81 forsi bdejna jma lemma jkun. Mux lajma biss, rridu niftakru li aħna hemm il-gravità li tagħmel tagħha, allura iżjed ma jgħaddi żmien, iżjed il-laħam jibda jiddendel, għandna il-muskoli tal-idejn jibdew jerħu xi ftit u allura iżjed għandhom bżonn li jiċċaqalqu biex finalment nkunu nistgħu inżommuhom mhux veru daqsxejn sodi mhux ħażin. 100% u apparti minn hekk għall-famuża immune system. Ġifieri bħalissa nisimgħu ħafna fuqha, illi aktar ma nikbru, aktar tista' tkun vulnerabbli. Tajjeb, mela x'irridu nagħmlu? Irridu nagħmlu li dis-sistema li qisha armata l kontra l-mart hija b'saħħitha. U b'saħħitha billi fost l-oħrajn niċċaqalqu, billi fost l-oħrajn nagħmlu l-exercises u nieklu ikel li huwa aktar naturali. Tajjeb, għax meta anka kwalunkwe marda tajjeb kwalunkwe virus, jekk istibna preparati, kapaċi nerbħula ħafna iktar iċ-ċansu ħafna ola milli kieku naturalment ma nkunux nagħtu każ. U hawnhekk qed nuri eżerċizzju sempliċi wkoll. Angela, kont qed nuri l-ewwel wieħed tal-bast fejn sempliċement kont qed inġib idi flimkien u dan huwa aktar għall-ispalel. Jiġifieri kull ma rridu nagħmlu naqbdu xi żewġ tiflixken tal-ilma ta' jew inkella pereżempju mlijin bir-ramel għax dawk il-weights li għandi fidi dawk huma 2 kilos kull waħda xejn ta' barra minn hawn. U f'kemm ili ngħidlek eħe mhux ġast ħadd tħossok aħjar imma qed tħaddem kullimkien biex anka fejn tidħol il-posture pereżempju minn minna qed ħafna ħin jara television jew fuq il-laptop, daw l-eżerċizzji sempliċi ħajjejnuk biex inti anka il-qagħda tiegħek, il-posture tiegħek tkun aħjar ukoll. Ekku, inti bdejt tissemmi anki id-dieta kemm importanti li niklu ikel san għal-persuna li forsi u li kell naħseb jaffettwa wkoll anki jekk ikollok persuna li tagħmel ħafna eżerċizzju, trid issostni ruħha ħafna iżjed minn persuna li dejjem bil-qiegħda, ġifieri tkun sedentarja, x'tgħidilna dwar dan? Dak huwa vantaġġ ieħor li tagħmel l-exercise, Angela, ġifieri it-tajba qiegħda li iktar ma tiċċaqla aktar għandek bżonn tiekol. Allura ħaġa ġib l-oħra, illi waqt illi min jipprova jagħmel dieta ħansejħula hekk, l-unika għażla li jkollu huwa li jnaqqas ħafna mill-ikel u ħafna affarijiet itħallihom barra jew inkella f'porzjonijiet vera żgħar, għax tkun qed tagħmel l-eżerċizzju. Apparti l-eżerċizzju minnu nnifsu qed jaħraqlek ix-xaham u qed jagħtik iktar forma, grazzi għalih għandek bżonn tiekol aktar milli kont tiekol qabel. Ovvjament mhux kull każ huwa l-istess għax jekk konna nieklu ħafna xorta hemm bżonn tnaqqas, però li huwa fatt huwa żgur illi jekk inti tagħmel l-exercise għandek bżonn tiekol aktar milli kieku qed tagħmel id-dieta biss. U għalhekk din hija msejħa lifestyle Angela, għax ħaġa ġib l-oħra. Riżultat wara l-ieħor ma tħossok aħjar, tidher aħjar, tilbes forsi affarijiet li iktar joġbuk, illi forsi huma iżgħar jekk inti dik hija x-xewqa tiegħek, imma l-iktar importanti, speċjalment għal da żmien, kwalunkwe virus, kwalunkwe marda, ħassibek ħafna iktar preparata, allura ċans li inti terbaħ ikun ħafna ogħla. Xi ħaġa oħra li xtaqt intenni, jekk Alla jrid issa forsi l-affarijiet nibdew nersqu lura lejn in-normal u allura nibdew noħorġu u nibdew forsi rridu nidru tajbin aħna anki fil-figura tagħna, affarijiet żgħar bħal daw jgħinu. Jew rridu nagħmlu iżjed eżerċizzju ta' stress biex il-ġisem forsi tagħna jibda jirrispondina lura u naturalment anki forsi naqsu ftit mill-pis ukoll. Tajjeb ferm, ara, kull qatra tot Angela ġifieri naħobb ngħidlek, kull pass iktar minn dik il-persuna li baqgħet bil-qiegħda huwa pass favorit, ġifieri waqt li ħadd ieħor baqa' bil-qiegħda u inti mqar mort mixja, dan diġà għamil daqsxejn progress. Issa ir-realtà qiegħda hawnhekk illi l-eżerċizzju biex jibdilna għat-tul ta' żmien Angela, irid ikun tip ta' eżerċizzju illi waqt li qed nagħmlu ma nistax inżomm konversazzjoni. Jiġifieri jiena possibbli li qed ngħidlek qed nagħmel l-exercise u fl-istess kien qed inkellmek komdu bħal Angela. Allura anke meta morru għal sempliċi passiġġata, minkejja hija tajba ħafna għal moħħ u minkejja forsi anke t-tabib f'ċertu każijiet jgħidlek ibda passiġġata forsi għax ikun hemm ħafna pis. Fir-realtà hija li fit-tul ta' żmien ikun importanti li dak jinbidel għal tip ta' eżerċizzju illi waqtu ma tistax iżomm konverzazzjoni għaddejja. Il-konverzazzjoni żomm għal qabel l-exercise u għal wara l-exercise, però dik in-nofsija li ħad tagħmel importanti li tkun nofsija ta' sfida. Għax hija dik l-isfida li tibdel il-ġisem.
Ekku, aħna wasalna kważi biex nikkonkludu, Mattejos, allura ħanħalli fidejk biex taddi anki messaġġ lit telespettaturi tagħna. Issa wasal iż-żmien illi ħanibdew forsi anke nbidlu l-ħwejjeġ tagħna nilbsuhom iżjed irqa' u kun hemm momenti meta forsi anki se nibdew noħorġu ftit, nerġgħu jekk Alla jrid u nridu nħossuna tajjeb u nidru tajjeb x'għandna nagħmlu, allura ħan nisimgħu il-Mattejos bl-aħħar messaġġ tiegħu. Prosi tara qabel xejn Angela dal-pajjiż konna laki biżejjed li qatt ma kellna lockdown totali. Jiġifieri mill-bidunet stajna noħorġu mqar mixja, stajna anke nagħmlu daqsxejn ta' ġog jew ġirja waħedna jew ma' xi ħadd ieħor u għalfejn qed insemmi dan il-punt partikolari. Għax meta aħna nagħmlu l-eżerċizzju, speċjalment jekk nagħmlu l-eżerċizzju għall-arja u għax-xemx, dak huwa cocktail illi huwa approvat illi ħajjejn ħafna is-sistema umanitarja. Itik il-vitamina D mix-xemx, qed tieħu l-ossiġenu bħalissa barra u aktar arja pura, hija aktar arja tajba bħalissa, apparti il-fatt li qed tagħmel l-eżerċizzju minnu nnifsu. Imma anke għal min għażel li jibqa' ġewwa, il-fatt li imqar qed tiċċaqlaq minkejja li bħalissa l-faċilitajiet għadhom magħluqin, imqar qed tagħmel xi ħaġa d-dar, diġà ħassibu lest. Biex għal meta mbagħad jekk il-bambin irid noħorġu aktar milli qed noħorġu bħalissa, inti mhux tgħid ara naqra, diġà Ġunju, Lulju forsi Awwissu ma nafx meta jkun, tajjeb, issa x'ta naqbad nagħmel. Issa, stess, mid-dar tista' tagħmel xi ħaġa biex inti sibek u tħossok ħafna ħjar anke f'dawk iż-żminijiet. U idealment ħanerġa' ngħid li dawn l-affarijiet tagħmilhom imqar fuq il-bejt, għall-arja jew għax-xemx, jew x'imkien barra, ara inti għax dak il-cocktail ħajjejnek ħafna. Nirringrazzjak Mattejos jekk qed tisma' qed ħireġ anki il-mużika tal-closing tal-programm aħna nerġgħu niltaqgħu jekk Alla jrid nkomplu nagħmlu aktar eżerċizzi għalina u naturalment anki għal saħħitna. Aħna wasalna fi tmiem tal-programm nixtieq nirringrazzja l-tim ta' Niskata illum taħt id-direzzjoni ta' Andrew Bajo. Grazzi lill professjonisti